Mit-Tnejn li ġej il-Kunsill Lokali tal-Birgu se jniedi s-servizz ta' trasport b'xejn lir-residenti anzjani u persuni vulnerabbli għal bżonnijiet ta' kuljum. Is-servizz qed jingħata permezz ta' din il-vettura li taħdem bl-elettriku li l-Kunsill xtara bl-għajnuna ta' qotja ta' 40,000 euro mill-Fondazzjoni Wirt Artna, mill-Fondazzjoni Alfred Mizzi u mill-marina tal-Port il-Kbir. Min barra li jgħin l-anzjani u l-persuni b'diżabilità, il-proġett għandu l-għan ewlieni li jnaqqas in-numri ta' vetturi li jgħaddu miċ-ċentru tal-Birgu. Is-Sindku tal-Birgu John Boxall saħaq li dan is-servizz se jgħin lir-residenti li minħabba t-turġien u t-tlarja kienu jaqtew qalbhom biex jersqu lejn il-qalba tal-Birgu. Iċemplu minn jumej qabel u naraw il-ħinijiet li rrid pereżempju dak il-anzjan partikolari timur il-poliklinik. Irrid imur isarra fiċ-ċekk, irrid imur jistaqsijem, jista' jkun irrid imur jinnaf fil-viġilanza ovvjament. Mbagħad allura aħna tibbokjenti u tara kif se taqdi l-aħjar l-anzjani fil-bżonnijiet tagħhom. Il-Ministru għall-Gvern Lokali José Herrera qal li dan is-servizz qed jagħti aktar dinjità u indipendenza lill anzjani u persuni vulnerabbli filwaqt li jnaqqas it-tniġġis fl-arja. Il-fatt li l-għażla tal-van kien wieħed tal-elettriku u mhux li jimxi bil-karbonju jagħti messaġġ qawwi. Aħna Malta għandna l-obbligi tagħna illi at one point in time ma nħallux l-importazzjoni aktar ta' dawn tip ta' karozzi li jimxu bil-karbonju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.